Huwa fatt magħruf li l-Maltin iħobbu xi ftit jew wisq żaqhom, speċjalment dik il-kisra ħobs fejn il-baħar. Propju llum ġejna hawnhekk f'Birzebbuġa biex naraw jekk jippreferux jippreparaw l-ikel mid-dar jew nkella jixtru minn xi ħanut fil-qrib. Ikel bnin, sustanzjuż u taġi tas-saħħa jidher li huwa l-għażla naturali ta' ħafna persuni li tkellimna magħhom. Xi ħaġa ħafifa bħal salad u hekk. Ma tigguffawx. Biex ma nigguffawx aħna nipprova nżommu d-dieta kemm jista' jkun. Iva, bħal rice salad u hops. Tippreparaħ fil-ħodu jew nkella? Fil-ħodu. Fil-ħodu qabel niġu. Ġifieri tippreferi milli tixtri xi take away? Iva, għax iktar healthy. Il-fatt għalulna ħafna fuq din tal-healthy, taħseb li iktar nistaru konxi, speċjalment fil-baħar? Naħseb u ifimni anke jekk tmur barra mhux ħatiħu dak li ħatiħu mid-dar. Ifhem inħobb l-kol barra ma aktar nħobb nagħmel l-ikelti id-dar at the moment. U x'tippreparek bħal dażmin tas-sajf ikel? Xi ħaġa healthy. Bħal? Xi chicken. Vegetables. Oħrajn ma tantx interesshom mid-dieta jippreferu xi ħobża mħawra u xi ikla ġmiela. Jekk niġu għal ħin twal inġibu l-ikel magħna. U x'inhi l-ikla favoritek fil-baħar? L-iktar li joġobna il-ħobs biż-żejt. Ħobs biż-żejt, xi ġin salad hekk kiesa. Ġifieri xi ħaġa friska l-iktar hekk. Jekk mela. Biex nifriskaw xi dulli qatta. Ma tixtrux mill-bajja taqbdu? Forsi xi chips u mbagħad skont xi tfal xi jkunu jridu. Xi bena tonqos. Ukoll nagħmlu għatema nġibu nagħmlu t-te u l-kafe. Dak il-ftit sagrifiċċju iżda jaf ikun l-ingredjent ewlieni li jwassal għal xi ħarsa speċjali minn xi xebba li tkun qed tarrex il-bajjiet. Normalment iktar take away milli nippreparaw. U x'tib ta' ikel tfittex l-iktar hekk f'da żminijiet? Salidżu, daqsxejn ikel healthy kemm jista' jkun, forsi naqsu daqsxejn iż-żaq. Biex tidher ta' forsi aħjar il-baħar imma. Għax jekk tkun tittinżab il-malja jarawk in-nies iridu jarawk daqsxejn aħjar. When the sun goes down, you can make it good and live by.